Ittra pastorali tal-isfijiet tagħna Arrandan 2019. Tibżgħux tieħdu lil Marija għandkom. Ħbib tiegħi, aħna nies li inħobbu d-dar. Huwa minnu li s-sejb minnu dejjem barra, qisu jibża li id-dar ser taqa' fuqu, imma l-kottra ta' ġensna għandhom qalbhom marbuta mad-dar tagħhom. Għalihom id-dar hija kollox u dan bir-raġun. Għaliex bejn dawk l-erba' ħitan tad-djar tagħna jintaġnu l-karattri tagħna u jintiżġu stejjer meraviljużi. Stejjer ta' familji li fihom il-għaxqa. Stejjer ta' ġenerożità kbira. Bħal fil-każ ta' dak il-ġuvni li jibqa' d-dar jieħu ħsieb il-ġenituri anzjani tiegħu. Stejjer li ma jitwemnux meta tara ġenituri issagrifikati għal uliedhom, speċjalment fejn ikun hemm xi wild bi ħtiġijiet speċjali. Stejjer eroiċi bħal fejn hemm mart serju u l-familja kollha tkun iddedikata għal marid. Imma imbagħad hemm djar fejn jinkitbu stejjer li tkun tixtieq li qatt ma seħħew bħal fil-każ ta' ġenituri li qed jgħixu weħidhom għaliex uliedhom insewhom. Bħal fejn hemm ġrieħi miftuħa minħabba vjolenza domestika u l-abbuż. Jew bħal fejn hemm id-tbatija li jġibu magħhom żwiċijiet imkissra. Hemm min saħansitra kellu jibdel daru għax ma setax jissapporti it-tsek tal-ġirien. Hemm djar milquta sew mill-faqar. Hemm djar fejn rifset il-mewt u ħasdet il-ħajja li kienet għadha tiftaħ bħal warda. Spiss meta niltaqgħu flimkien aħna l-isfiqijiet nesprimu it-tħassib komuni tagħna dwar dawn id-djar u oħrajn bħalhom. Aħna m'għandniex soluzzjonijiet tekniċi għal dawn il-problemi ta' natura affettiva, ekonomika, soċjali. Imma nemmnu li għandna proposta li għandha għawad tremenda. F'ċirkustanzi bħal dawn, inħossu li għandna intennulkom dak li San Pietru qal lill-matub li kien ħdejn il-bieb tat-tempju. Fid-dewdeb m'għandniex, imma dak li għandi sejjer nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U għaliex dak il-matub emmen fil-qawwa ta' Kristu, minnu fih riġlejh u l-ekkisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. Meta nistiednu lil Ġesu jidħol fid-dar tagħna, il-preżenza tiegħu tagħmel il-mirakli. Hekk ġara meta Ġajru sejjaħ lil Ġesu fid-dar tiegħu għax bintu kienet marida serjament. Anzi, meta Ġesu wasal id-dar, sab in-nies jibku u jixru għax it-tifla kienet mietet. Imma Ġesu daħal fejn kienet it-tfajla, qabdilha ida u qalilha Talita, u minnu fih it-tfajla qamet u bdiet timxi. Ma nistaġbux li jista' jkun hawn min jitbissem meta jisma' b'din il-proposta tagħna. Dakinhar li Ġesu sab ruħu fid-dar ta' Ġajru kien hemm min iddieħa kbieħ għax m'emmnux. Lanqas ma narawha bi kbira li fostna jaf ikun hemm min jaħseb li mhux den biżżejjed li Ġesu jidħol fid-dar tiegħu. Spiss jiġri li aħna tant inkunu konxji
mid-djufijiet tagħna, mill-imbarazz spiritwali u morali li jista' jkollna fid-dar tagħna, li naqtewa li Ġesu ma jagħmilx man-nies tal-qata tagħna. U għalhekk jagħlaq widnejh għall-istedina tagħna. Hemm min jaħseb li meta Ġesu jgħaddi mit-triq tagħna jaqbiżna, jibqa' għaddej. Imma l-ġrajja ta' Zakkew mhux biss turina li Ġesu jidħol ukoll fid-dar ta' midneb pubbliku mistkerraħ minn kulħadd, imma saħansitra li Ġesu stess jistieden lilu nnifsu biex imur għandu. Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Li Ġesu kien komdu fid-dar tal-Mitnbejn jidher ukoll meta hu kien għall-ikel għand Xmon il-Fariżew. Meta Ġesu ħalla mara midimba magħrufa ixxarrablu riġlejh bid-dmuwa u tixxottahomlu b'xuxxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt ifuh. Kollox jikkonfermalna li Ġesu ma jidħolx fid-dar għax hemm l-ordni, imma jkun hemm l-ordni fid-dar wara li jidħol Ġesu. Tajjeb li nżommu quddiem għajnejna li Kristu miet għalina meta aħna kunna għadna mitnbejn, jgħid l-Apostlu missiedna. Għax kif jgħidilna San Ġwan, aħna inħobbu għax hu ħabna l-ewwel. U dwar dan Sant Wistejn jikkummenta li Alla ħabna meta ma konniex ta' min iħobbna. Kristu li huwa l-isbaħ fost uliet il-bnedmin miet għalina li konna koroħ bimħawdejn. Lil dawk li jsibuha ftit bitqila biex jilqew lil Ġesu fid-dar tagħhom b'umiltà u b'imħabba nagħtuhom il-parejr biex jagħmlu bħala rajjes ta' Kana. Ma jibżewx jieħdu għandhom lil Marija. Għax dak li seħħ fid-dar tal-arajjes ta' Kana iseħħ llum ukoll fid-djarna. Marija tiġbed lil Ġesu warajja. Fejn hemm ikun hemm hu. Hija tenna niskopru u nduqu it-tjubija tal-imħabba li Ġesu għandu lejn kulħadd, imma b'mod partikolari lejn dawk li ħabta u sabta jaraw id-dar tagħhom nieżla. Dak li kien ser jiġri f'Kana meta naqashom l-inbejt, fid-djar tagħna jista' jiġri meta tfaqqa xi kriżi serja, bħal meta l-aħwa jiksruha ma' xulxejn. Meta ġenitur isib ruħu bla xogħol. Meta xi ħadd fil-familja jiċċappas bid-droga. Meta tixxellef il-fedeltà fi żwieġ. Meta il-futur tal-familja jiċċajpar. Meta jibdew jitmermru il-prattiċi reliġjużi u jċedu is-sissien tal-fidi u sfidi oħra. Is-serenità fid-djar tagħna tittiefes ukoll jekk fis-soċjetà ta' madwarna li hija d-dar komuni tagħna ikun hemm sitwazzjonijiet li iħasbuna. Bħalma huwa t-tnaqqir tal-fiduċja fl-istituzzjonijiet li huma il-pedament tad-dar. In-nuqqas ta' rispett lejn il-ħajja tal-bniedem sa mill-bidu nett tagħha fil-ġewf. Il-faqar, il-qerda tal-ambjent, it-tixrid tad-droga fost iż-żgħar, il-korruzzjoni u ħwejjeġ oħra. Għalina li nemmnu ma jistax jonqos li dawk l-affarijiet negattivi fil-Knisja bħalma huma l-għeluq, ir-reżistenzi għat-tiġdejt indikat mill-Papa Franġisku, l-eżempji ħżiena,
dawn ukoll ikollhom eku fid-dar tagħna. F'mumenti inkwetanti bħal dawn, għandna bżonn nisimgħu lil Ġesu imsallab itennilna l-istedina li jagħmel lil Ġwanni fil-waqt li wrieħ lil Marija. Hawn hi ommok. U bħal Ġwanni nieħdu lil Marija id-dar tagħna. Min-naħa tagħha Marija toffrilna it-tweġiba għaliex tindikalna lil Ġesu u tgħidilna għamlu kull ma jgħidilkom hu. Kif josserva l-Papa Franġisku li aħna nilqgħu lil Marija f'darna huwa it-testament ta' Ġesu. Marija iġġib magħha l-atmosfera tad-dar għaliex ġarbet xi tfisser dar fejn jammar Alla. Il-fatt li il-mulej ikun magħha ma jfissirx li fid-dar ta' Marija kollox kien ward u żgħar. Kif jiġri fid-djar tagħna, f'darha Marija kellha d-diffikultajiet u l-isfidi tagħha. Imma hi għexet dawn il-mumenti konvinta li Alla kien is-Salvatur tagħha li xeħet għajnejh fuq iċ-ċukun tal-qaddija tiegħu li jagħmel magħha ħwejjeġ kbar u firex fuqha il-ħniena tiegħu. Fid-dar ta' Nażaret mhux biss kien hemm mumenti fejn Marija u Ġuseppi ma fehmux lil xulxejn mill-ewwel, imma wkoll nuqqas ta' qbejl bejn il-ġenituri u binhom bħal meta intilef f'Ġerusalemm, tant li Marija b'qalba maqsuma tgħid lil Ġesu ibni, għaliex għamiltilna hekk? Għalhekk Marija tifhem lil dawk il-familji fejn hemm it-tensjonijiet bejn il-koppja jew bejn il-ġenituri u l-ulied. Id-dar ta' Nażaret taf xi tfisser il-kriżi ta' fidi. Għaliex kemm Marija u kemm Ġuseppi jitħawdu quddiem dak li Alla jitlob minnhom. Tant li hemm min isejjaħ din id-dar tal-prova. Hija d-dar fejn Marija u Ġuseppi jieħdu żmien biex jifhmu u jaċċettaw ir-rieda ta' Alla għalihom. Hija d-dar fejn Alla jgħinhom jeħilsu mill-biża'. Għaldaqstant, Marija għandha posta anke fid-djar ta' dawk li għaddejjin mill-lejl mudlam tal-fidi u qegħdin jissaraw ma' Alla. Meta Marija għaddiet 3 xhur fid-dar ta' qaribta Santa Elisabetta, min jaf kemm semet rakkonti ta' din il-koppja anzjana li għaddiet ħajjitha fil-għajb tan-nies għaliex ma kellix tfal. Marija għalhekk tifhem lil dawk il-koppji li għandhom diffikultà biex jibdew jibnu il-familja tagħhom. Fil-ħemda u s-sattra ta' dara, Marija talmet xi prezz għoli switilha il-maternità tagħha. Bħal meta kien jaslilha li in-nies kienu jgħajru lil bina Ġesu li kien wikkiel, sakranat, ħabib tal-pubblikani, jiġifieri nies mill-għar u l-mitinbejn. Jew meta simet li l-qraba tiegħu stess jgħidu li Ġesu kien tilef moħħu. Fid-dawl ta' din l-esperjenza, Marija tifhem lil dawk il-ġenituri li uliedhom huma ikkalunjati, majra. Hija solidali ma' dawk il-familji fejn hemm il-mart jew lejja mentali. Marija, li sieħbet lil bina fit-triq tal-Kalvarju, kienet taf bit-tradiment ta' Ġuda, biċ-ċaħdiet ta' Pietru, bl-abbandon tad-dixxiepli. U għalhekk hija ma tħossix skomda tkun f'dawk id-djar fejn daħlet l-infedeltà. Hija tifhem dawk il-koppji, il-familji imkisra b'xi tradiment.
Marija li waqfet ħdejn is-salib hija qrib il-familji imsalbejn. Marija li wara l-mewt ta' Ġesu kienet miġbura mal-Apostli, magħluqa u mbeżża fiċ-ċenaklu. Illum tassisti lil dawk li għal xi raġuni jew oħra jinsabu magħluqa f'djarhom għax qetew qalbhom mill-ħajja u m'għandhomx il-ħila joħorġu u jittamaw. Nhar l-Erbgħa bdejna r-Randan, żmien li matulu bis-smieħ attent tal-kelma t'Alla, it-talb, il-penitenza u l-karità, aħna nitħejjew biex flejt il-kbir nilqgħu mill-ġdejt lil Kristu irxoxt fil-ħajja tagħna. Kif dakinhar li Ġesu qam mill-mewt u mar fid-dar fejn id-dixxipli kienu miġbura flimkien imbeżża mill-lowt u bil-bibien magħluqa u qatt f'nofshom u tawhom il-paċi, hekk hija x-xewqa kbira tagħna li f'dan il-lejt il-kbir ta' Ġesu jiġi joqgħod magħna fid-djar tagħna. Imma kif dakinhar fid-dar tad-dixxipli kien hemm Marija, hekk ukoll illum ejjew ma nibżgħux nieħdu lil Marija għandna, partikolarment matul dan ir-Randan, biex Marija tenna nitħejjew għal din iż-żjara ta' Kristu irxoxt. Din is-sena ħassejna li għandna inqiegħdu qudiemkom lil Marija, Om Ġesu u Om tagħna, għaliex qegħdin infakru l-400 anniversarju tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Dak il-kwadru li minnu fl-1883 il-Madonna sejħet lil Carmine Grima u Franġisk Portelli. Dakinhar hija qalet lil Carmine biex tgħid 3 Ave Marijiet fġieħ it-3 ijiem li ġisimha dam fil-qabar qabel ma ġiet imtella fis-sema bir-ruħ bil-ġisem. Fi kliem ieħor, fil-ġrajja tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu għandna rabta kbira bejn lejt ta' Kristu u lejt ta' Marija. Li kieku dan il-kwadru kellu jitkellem, min jaf kemm jirrakkuntalna esperjenzi sbieħ ta' lejt li seħħew bejn il-ħitan ta' ħafna mid-djar tagħna. L-esperjenzi li jintom taqsmu magħna r-rajja spiritwali tagħkom jisbqu l-miraklu ta' Kana. Napprezzaw li f'ħafna mid-djar tagħna hemm ġbija tal-Madonna ta' Pinu, għaliex fejn hemm Marija ikun hemm Ġesu. U fejn hemm Ġesu hemm il-ħajja li teleb il-mewt, il-grazzja li teħles mid-dnub, it-tama li terfa min-niked, il-maħfra li tinfaxxa il-miksur, il-ferħ li jkeċċi id-dwejjaq, is-sliem li jtemm kull ġlied. F'dan iż-żmien tar-Randan inħallu għalhekk lil Ġesu imsallab jibatna għand Marija. Jibatna għandha għax ma jrejtx li nimxu mingħajr Nistiednu kull familja tqiegħed ġbija ta' Omna Marija fiċ-ċentru tad-dar bħala rokna ta' talb u qudiemha il-membri tal-familja jgħidu flimkien it-talba tar-Rożarju. Inħeġġu lil dawk li jistgħu biex matul dan iż-żmien jagħmlu pellegrinaġġ lejn is-Santwarju ta' Pinu. Din il-mixja tfakkarna fil-ħajja tagħna Marija hija pellegrina tal-fidi li takkumpanjana fil-mixja tagħna lejn id-dar tal-Missier. Din il-mixja tkun sħiħa jekk twassalna biex niċċelebraw is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u nduqu it-tannieqa kollha ħniena
tal-mulej. Nirrakkomandaw ukoll li matul dan iż-żmien liturġiku flimkien mat-talba devozzjonali tal-Via Crucis tiġi skoperta it-talba tal-Via Matris fejn nikkontemplaw l-istazzjonijiet tal-mixja ta' fidej u dolur li Marija għamlet qabilna bħala dixxieplu ta' bina. Nipproponu lis-saċerdoti biex matul is-sibtijiet tar-Randan sa fejn liturġikament possibbli issir waħda mill-quddies issuġġerejt mill-Missal Marjan għal dan iż-żmien liturġiku. Fit-tħaddejm tal-Ministeru tal-Ħniena nirrakkomandawlhom biex fuq l-eżempju ta' Ġesu lill-penitenti tagħhom jibgħatuhom għand Marija biex jafdaw dejjem aktar ħajjithom f'idejha. Natukom il-barka pastorali tagħna.